X'inhi t-tislima ta' Ġesu wara li qam mill-imwiet? X'kien jgħidilhom? Ħanara min jafa di. X'kien jgħidilhom lid-dixxipli tiegħu meta jiltaqa' magħhom wara li qam mill-imwiet? Il-paċi magħkom. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna nkunu nistgħu nagħtu din it-tislima lil xulxin. Il-paċi miegħek, il-paċi magħkom. Issa intom tikbru malajr maġlin hekk ħafna tibdew titwalu, issiru iżjed orrief, iżjed b'saħħitkom, iżjed intelligenti, takfu kif tindunaw li ma' Ġesu u mal-proxmu, ġifieri dak taħdejja l-proxmu. Kollox okej għax ikollok il-paċi f'qalbek. Pereżempju jiena ta' bniedem dajjef li jien niġġieled ma' xi ħadd u nibda ma rridx naħfillu. Għax di tiġrilna ħafna drabi di. Mbagħad niftakar fil-kelma ta' Ġesu. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U ngħid din mhux nitloba biss irrid ngħixha. U allura jiena naħfel. Sa di mhux kwistjoni ta' feeling, ngħid jiena ma rridx niftakar iżjed anke jekk niftakar, isni mhux qed niftakar. U mbagħad fil-qalb tiegħi inħoss paċi kbira. Iberikkom il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Irroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. ċabċipa kbira lil Ġesu.